Ir-rappreżentant Alġerin fil-Ġnus Magħquda saħaq li huwa dmir reliġjuż ta' kull Alġerin li jagħti refuġju lil kull min ikollu bżonnu. Kellem ar-ribelli jgħid li dan l-att qed jitqies bħala wieħed kontra il-poplu Libjan. S'issa huwa mifhum li Mard Gaddafi u 3 minn uliedhom qasmu lejn l-Alġerija biex jingħataw protezzjoni. Safija Farkash hija t-tieni mara ta' Muammar Gaddafi. Minn Safija, Muammar kellu 7 minn 8 ulied bioloġiċi. Mard Gaddafi hija s-sit tat-tieni l-akbar kumpanija tal-ajru Libjana, il-Bura Air, li hija l-kompetitur ewlieni tal-linja nazzjonali tal-ajru Libjana. L-unika wild li Gaddafi kellu mill-ewwel mara tiegħu Fatiha kien Muhammad al-Gaddafi. Muhammad kien il-kap tal-Kumitat Olimpiku Libjan. Muhammad kien imexxi l-kumpanija ewlenija tal-komunikazzjoni fil-Libja li fuq ordni tiegħu stess waqfet l-aċċess tal-internet fil-bidu tar-revoluzzjoni ġewwa l-Libja. Muhammad ġie rrappurtat li ħarab lejn l-Alġerija. Saif al-Islam huwa l-ewwel wild li Gaddafi kellu mit-tieni żwieġ tiegħu. Saif huwa t-tieni l-aktar persuna prominenti fil-Libja hekk kif probabbilment kien se jkun is-suċċessur ta' missieru. Il-Qorti tal-Krimini Internazzjonali qed tfittex lil Saif sabiex jgħaddi ġuri għad-delitti kontra l-umanità li wettaq waqt ir-rivoluzzjoni fil-Libja. Al-Sadi Gaddafi huwa t-tielet wild tal-Kurunnell. Al-Sadi kien futboler internazzjonali li lagħab ma' numru ta' timijiet Ewropej fosthom fl-Italja u anke f'pajjiżna meta fis-sena 2000 lagħab ma' Birkirkara. Hannibal Gaddafi huwa r-raba' wild ta' Gaddafi. Kien imexxi l-Awtorità tat-Trasport Marittimu Libjana. Hannibal ħarab ukoll ma' wliedu lejn l-Alġerija. Mutassim Bilah Gaddafi huwa l-5 wild. Mutassim huwa wieħed mill-ogħla uffiċjali tal-Armata Libjana kif ukoll il-konsulent ewlieni tas-sigurtà tal-pajjiż. Saif al-Arab Gaddafi huwa s-sitt wild ta' Gaddafi. Saif inqatel f'daru wara attakk bl-ajru li sar fuq id-dar tiegħu minn NATO. Qamis Gaddafi huwa l-iżgħar tifel ta' Muammar Gaddafi. Qamis huwa l-mexxej tal-aktar grupp vjolenti ġewwa l-Libja, il-Qamis Brigades. Huwa mifhum li l-bieraħ Qamis inqatel minn NATO waqt attakk mill-ajru. L-unika tifla ta' Gaddafi hija Aisha li kisbet dottorat fil-liġi u kienet eletta bħala ambaxxatriċi tal-paċi mill-Ġnus Magħquda. Aisha ħarbet lejn l-Alġerija u llum il-midja internazzjonali irrappurtat li kellha l-ewwel wild tagħha hemmhekk.